Mara ġiet immultata 700 euro għal disprezz tal-qorti tal-li wersqet fl-awla fejn kienet jitressaq l-arrust tagħha li kienet jiġi mixli bejħ tal-kannabis. Il-mara ma setax tikkontrolla l-frustrazzjoni meta qamet kwistjoni dwar l-indirizz tal-akkużat li bjanta 33 sena li l-ewwel ħalli l-pulizija f'indirizz fil-belt imbagħad qal li qed jgħix mat-tfajla f'Ħażabbar u ġie arrestat wara li allegatament kienet jipprova jbieħ droga viċin il-funtana ta' Tritoni meta nstab fil-pussess ta' kważi 9 grammi kannabis. Meta fil-qorti dubju dwar l-indirizz tal-akkużat, id-difiża qalet li tfajla kienet fl-awla u setet tikkonferma fejn kienet jgħix. Il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ osservat li peress li l-mara kienet fl-awla waqt is-seduta, ix-xhieda tagħha ma tkunx valida u kien f'dan il-mument meta l-mara qajtet u qalet lill-Maġistrat li diġà qalula fejn kienet joqgħod. Il-Maġistrat immultata mill-ewwel 300 euro sakemm il-qorti kitbet x'ġara, il-mara reġgħet qajtet u qalet li ma wersqitx. F'dak il-mument il-Maġistrat qaltilha li l-multa telet għal 700 euro u markat li l-qorti mhix is-suq tal-belt u interruzzjonijiet ta' dan it-tip jammontaw għal disprezz. It-talba l-ħelsi mill-arrest tal-akkużat ġiet miċħuda wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Anzjana ta' 75 sena u bina baqgħu jinżammu arrestati wara li allegatament kienu involuti fi grupp ta' 3 min-nies li wettqu pickpocketing tal-basktijiet u mbagħad jisirqu l-flus kontanti mill-ATMs bil-karti tal-kreditu misruqa. Aleksandrova Ġerġina ta' 75 sena, bina Aleksandrov Zlatko ta' 46 sena u Aleksandrova Eftima ta' 27 sena, il-kol mill-Bulgarija, ġew identifikati bħala suspettati wara diversi serqiet li seħħew il-maġġoranza tagħhom fil-belt f'din l-aħħar sena u ma tresqu l-qorti akkużati b'diversi serqiet fost l-oħrajn fil-belt u f'Taslima. It-tlieta li huma wieġbu mhux ħatja u nżammu arrestati.